insibu numru 2. Skem jinħaj jgħid il-mulej il-mewt tal-midnem jina marri iżda joġobni li jerġa' lura mitriq ħażina u jibda jgħid Tuni widen u wersqu lejja jisimaw leni u tieħdu r-ruħ. Qed nagħmel magħkom li jibqa' dejjem dini jimħabti skont il-wedi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Il-ġimgħa tal-ħamesħat qrib ħafna l-ikbar ġimgħa ħadd il-palm sa lejt il-kbir, imma f'Malta għawdex u din xi ħaġa partikolari tagħna. In-nies, il-Knisja tfakkar id-duluri l-Verġni Mbirka li baqgħet wieqfa ħdejn is-salib ta' bina. Ejjew nitolbu bl-interċessjoni tal-Madonna anke minn dan is-santwarju għażiż, partikolarment għal dawk li qed iġorru xi dulur, xi weġġat u l-bżonn u l-ħtiġa tal-fejqan mill-mart spiritwali u temporali. Ħuti jew nitolbu maħfra min-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jien għad nibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem blemin billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Mal-intenzjonijiet tagħkom nitolbu għal Konsilju u Karmela il-mejtin tal-familja Xkembri. U Alla, meta ibnek intrefa fuq is-salib, int rid li ommu tieqaf ħdejh, rid li tbati miegħu. Għati l-Knisja tiegħek li tissieħeb mal-Verġni Marija fil-passjoni ta' Kristu biex flimkien magħha tieħu sehem ukoll fil-qawmien tal-istess Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għarim il-ktib tal-profeta Ġeremija. Ma nismax li taqsis il-kotra, biża madwari kollu. Ixluħ, ħan ixluħ. Jajtu saħan sitra ħbibi kollha, ifittxu l-erda tiegħi. Għandu mnejn jitqarraq u nelbuh ta' kollox nitħallsu minnu. Il-mulej miegħi bħal raġel qalbini. Għalhekk dawk li jagħmlu għalija jotru ma jagħmlu xejn, jitħawdu bis-sħiħ għax ħsiebhom ma jseħħx. Għajb għalihom li ma jintesa qatt. Int mulej tal-eżerċti li tġarrab il-ġust, li tara il-ġenwini u l-qalb. Ħallini nara il-vendetta tiegħek kontrihom għax fidejk ħallejt il-kawża tiegħi. Għannu lil-mulej, faħru lil-mulej,
għaliex ħajjet l-imsejken ħelisa minn id il-ħżina. Il-kelma tal-mulej. Flem tiegħi lill-mulej sejjaħt u semani. Inħobbok mulej qawwa tiegħi, il-mulej blata tiegħi, fortizza u ħellis tiegħi. Flem tiegħi lill-mulej sejjaħt u semani. Alla tiegħi sur tal-ken tiegħi u tarka tiegħi, qawwa tas-salvazzjoni tiegħi u ken tiegħi. Insejjaħ il-mulej li ju ta' min faħru u nkun meħlus mill-edewwa tiegħi. Flem tiegħi lill-mulej sejjaħt u semani. Imwiċċ tal-mewt ħakmuni, widin tal-biża' werwruni. Ħbula tal-imwiet dawruni, ġbik tal-mewt inqaleb fuqi. Flem tiegħi lill-mulej sejjaħt u semani. Flem tiegħi lill-mulej sejjaħt, tlabt lajnuna il-lalla tiegħi u sema leħni mit-tempju tiegħu, f'widneħ waslet l-għajta tiegħi. Flem tiegħi lill-mulej sejjaħt u semani. Gloria u tivi lilek Kristu. Il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Gloria. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, il-lut reġgħu qabdu l-ġebel biex ħaġru l-Ġesu. Imma Ġesu qalilhom: kien hemm ħafna emejjel tajba li jiena wrejtkom mingħand il-Missier. Għalli ma emil minnhom tridu tħaġruni? Weġbuh il-lut: mhux għal xi emil tajjeb irridu nħaġruk, imma minħabba d-dawa li inti dajt u għax int li m'intix ħlif bniedem qed tagħmel lilek innifsek Alla. Qalilhom Ġesu: fil-liġi tagħkom m'hemmx miktub jien għedt li intom Allat? Issa, jekk il-liġi ssejjaħ Allat lil dawk li wasletilhom il-kelma t'Alla, u intom tafu l-Iskrittura ma titħassarx, mela lili l-Missier ikkonsagrani u batni fid-dinja, kif tgħiduli qiegħed tidej? Għax għedtilkom li jien għalbin Alla? Jekk jien minix nagħmel l-emejjel ta' missieri, temnunix, imma jekk qed nagħmilhom, jekk ma temnux lili, għall-inqas emnu l-emejjel biex tkunu tafu u tarfu li l-Missier huwa fija u jiena fih. Għal darb'oħra fittxew li jaqbduh, imma hu ħarbilhom minn taħt idejhom. U raġa mar in-naħa l-oħra tal-Ġordan fejn qabel kien hemm Ġwanni qiegħed jgħammet u baqa' hemmhekk. Kienu ħafna dawk li marru ħdejh u qalu: Ġwanni m'għamel l-ebda sinjal. Imma kollu minnu kull ma qal Ġwanni fuq dal-bniedem u ħafna emnu fih. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelu ta' San Ġwan dejjem ipoġġi lil Ġesu f'kontroversja, il-lut il-umuħ, il-ħażin jipprova jsiktu, it-tajjeb kontra dak li hu dlam. San Ġwan kontinwament, tant li illum Ġesu jisfidawhom: għamilt xi għamil ħażin biex qed tgħiduli li qed nidej? Ejduli li ma għamil ħażin għax għedt li int liben Alla, għax għedt il-verità. U hawnhekk jgħidilhom: kieku temnu,
kieku nkunu nies ta' fidi, kieku nemmnu li Ġesu huwa l-iben tal-Alla u fil-fatt il-Vanġelu jgħid ħafna nies emmnu fih. Ħafna emmnu fih. Imma kien hemm persuna li l-fidi tagħha żammita wieqfa meta għaddiet minn mumenti ta' dulur. Marija li aħna ngħidula sejf jew seba' is-sjuf ta' dulur li għaddiet minnhom din il-mara għax il-profezija fuq fom xmun sejf se jinfidlek qalbek, ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija tal-ħafna. Din mara kieku ma kellix il-fidi x'kienet tagħmel? Taf li se jitwielet il-mibgħut tal-Alla u tpoġġih fuq ftit tiben. X'tagħmel mingħajr fidi? Taf li dan ħalaq kollox, il-ħallieq tas-sema u tal-art u ma sabx dar fejn jitwielet. Kulħadd qalftu l-barra. X'tagħmel din il-mara bla fidi? Kieku ma kellix fidi x'kienet tagħmel fit-tiġ ta' Kana biex taqbes għal dawk l-arajjes? Is-sijada ma waslitx, għamlu dak li jgħidilkom hu. X'kienet tagħmel din il-mara jekk l-oħrajn li kienu qrib tiegħu ħarbu, telqu u hi ma' Ġwanni baqgħet wieqfa ħdejn is-salib ta' Bina. Għalhekk illum Malta u Għawdex jinġabru madwar din l-om. Għax nistgħu nixbħuha f'żewġ affarijiet. Fis-salm edna fil-hemm tiegħi, fin-niket tiegħi, fid-dwejjaq tiegħi, jien lil mulej sejjaħt u lili semani. Marija wkoll fil-mumenti l-iktar jibsa setet tgħid liva għalkemm ma setitx tara r-riżultat. Kellha biss fiduċja f'Alla minkejja dlam. Kif jista' jkun dan? Minkejja dlam, kif dan li hawn fuq is-salib ma tarfux huwa l-iben tal-Alla, dak li kien bina. Eżies, ejju nkomplu dil-qudiesa illum u nippruvaw inżewġu ma' xulxejn. Id-dulur fil-ħajja tagħna ma' twemmin fi Kristu. Jekk kien hemm id-dulur fil-ħajja ta' Marija, jekk kien hemm is-sejf tan-niket, jekk kien hemm id-dubju u d-dlam li jgħaddi minnhom kull nisrani, żamma l dil-mara il-fidi u li jenna x'se jżommna. Meta tisma' nies li qatgħu qalbhom, qatgħu jieshom. Meta tisma' nies li s-salib id-dulur qed jaffiġhom. Meta waħda wara l-oħra jgħidulek Fader jien imsalba, jien imsallab. X'ħajżomna jekk mhux limitazzjoni sabiħa ta' din il-mara wieqfa ħdejn is-salib ta' Bina. Hekk ngħidula Stabat Mater Dolorosa. Wieqfa, mhux għax kienet bil-wieqfa, setet kienet bil-wieqfa, le, għax baqgħet wieqfa, sħiħa, soda, fit-twemmin għall-kelma li laqet mingħand Alla b'tant fidi. U mhux li kien li jien u int li ngħaddu mill-witt ta' dmuħ, mis-slaleb u d-dulur, minn m'għandux salib għandu domna u f'dawk il-mumenti meta tiġi l-mewt qrib tagħna jew ta' xi ħadd qrib tagħna. Meta ngħaddu mill-mewt spiritwali minħabba dnub u x-xibka tax-xitan. Meta ngħaddu minn dbatijiet li għal-jom aħna nħossuhom imsalbin jew ħadd ieħor isallabna. F'mumenti bħal dawn nħarsu lejn dillhom u nżewġu l-fidi mal-esperjenza jibsa ta' dbatija. Għax li lim il-mewt hemm ħajja oħra. Li lim is-salib hemm il-fidwa. Li lim mill-qtieħ il-qalb hemm it-tama kbira f'Alla. Amen. Inresqu issa lill-mulej it-talb u l-intenzjonijiet tagħna. Għall-Papa Iljun 14 fil-kelma il-messaġġi tiegħu biex jieqaf id-diżastru mondjali il-gwerer. Għall-isqof tagħna Anton
is-saċerdoti, il-missjonarji, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati u daw kollha impenjati fl-għalqa tal-mulej nitolbu. L-lum nitolbu għal Malta tagħna, għal art twelidna, dik li bloħla dawl, bliktar dawl ħelu tal-fidi intlibbist biex ma nitilfux il-fidi li għandu jkollna falla u l-kelma tiegħu nitolbu. Frabta ma tapinu nitolbu għal morda fid-daru fl-isptar. Hawnhekk li jkun hawn servizz ta' qrar nitolbu għal fejqan spiritwali. Il-Madonna tiġbed ħafna nies bħal ħadida l-inkalamita biex il-qalb tinbidel u ssib il-paċi. Għal dan nitolbu. L-aħħar talba f'dan il-jum għażiż tista' tkun tiegħek. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Insibu numru 4. Iżda inti tħobni u għalija tagħti salim iżda bisin nistħar tiegħek kol kerim u li bidejja nitolbok misli din qalbi. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla missier li jista' kollox. Għad tifħir tismek u Alla ħanin il-qattalb li qed nagħmlulek fġieħ il-Verġni Marija x'kien kienet wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu fil-ħnina kbira tiegħek inti tajtilna bħala omna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfo qlubna l-fuq. Zuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna dejjem kullimkien irroddulek ħaj. U nfaħruk, inberkuk, inxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira tad-duluri ta' Marija dejjem Verġni. Nislet liben l-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tagħti d-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna għalhekk mal-anġlu mal-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek qaddis. Ismewit u l-ard. Osanna fl-oli tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħata u minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm
li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana jint. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi ta' salvazzjoni u roddulek ħajr, intoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem mid-demm ta' Kristu. Mulej iftakar fil-Knisja tiegħek li hija mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Iftakar fil-qaddejja tiegħek il-mejtin tal-familja Xkembri, Karmena u Konsilju. Iftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel li magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba fil-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom isliem natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja, ħenna għalina. Li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu s-Sant u inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtiti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek, tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej. Insibu numru 6. Tek
imsallab, dur lejja il-ġdid, qalbek sobbina. Il-leġitu iġdek użħal bħajtek, fid-desert bil-manna jina tħajtek, għal-mewt ikun dannajtni, ma sħalli inti sallabtni. Poplu tiegħi, ejdli fi xħatin qasdek jiena. Għadni jien ġejt imsallab, dur lejja mill-ġdid, qalbek sobbina. Kellek bżonn xi ħaġa u ċħattilek, għalija kont tibni u jien nismirek, bil-ħalezza f'taqi ġelbi, lejn tħajtek l-aħħar karta poplu tiegħi, ejdli fi xħatin qasdek jiena. Għadni jien ġejt imsallab, dur lejja mill-ġdid, qalbek sobbina. Saba kollha daw li tribu lejtek, il-mam il-blan ċiri il-profnejtek, fil-ħaġ il-ħagġejġejtni, għadix ma najsejtni. Poplu tiegħi, ejdli fi xqat inqasdek jiena. Għalik jien ġejt imsallab, dur lejja mill-ġdid, qalbek sobbina. Nadurawko Ġesu imberkuk. Nadurawko Marija u imberkuk għax bis-salibti bid-duluri tiegħek inti sirt l-om tagħna. Nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bis-sagrament tal-fidwa fiċ-ċokontana nitolbuk aħna u nfakru n-niket tal-Verġni Marija ħantemmu fina l-ġid tal-Knisja dak li jonqos mid-batijiet ta' Kristu li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Inħeġġiġkom biex illum min jiflaħ jekk it-temp ikun jippermetti nieħdu sem fil-purċissjoni tad-duluri li jsiru fil-komunitajiet fil-parroċċi tagħna. Għaliex għal Malta għawdex dak ikun mument importanti fejn numru kbir ta' nies qegħdin nitolbu bl-interċessjoni tal-Madonna. U tafu kemm għandna għal xiex nitolbu, partikolarment għal paċi fil-qalb u l-paċi fid-dinja. L-aħħar 3 Ave Marijiet kif talbet il-Madonna minn dan is-santwarju nofrihom għalik. Int li dalodu għandek bżonn it-talb u l-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu tingħaqad flimkien ma' dawk li qalulna nitolbu għalihom biex wara min irid nidħlu għal ftit mumenti fil-kappella u nkunu nistgħu nitolbu flimkien. Il-programm dalodu jkompli billi fil-10 ta' dolodu se jkun hawn pellegrinaġġ kbir mill-komunità Indjana f'Malta, kollhom il-qudiesa hawnhekk u dritt wara niftħu l-adorazzjoni li tibqa' sal-lejla
fis-6 imbagħad ikun hawn ir-Rużarju u l-Qudiesa fis-6:30. Il-karità tagħna għal min jixtieq inkomplu nagħmluha b'risq id-djar ta' tfal li jmexxu s-sorijiet Ursolini li jagħtu servizz f'dan is-santwarju. Min irid mod li jiberu hemm dik il-qalb fil-Knisja u li nofruh frott is-sawm tar-randan tagħna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja minnija l-mulej miegħek, nibirkilti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Għaddisa Marija u Manna Kaparina mit-il-bin, issa f'sija tajba tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja minnija l-mulej miegħek, nibirkilti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Għaddisa Marija u Manna Kaparina mit-il-bin, issa f'sija tajba tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja minnija l-mulej miegħek, nibirkilti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Għaddisa Marija u Manna Kaparina mit-il-bin, issa f'sija tajba tagħna. Flimkien, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, morru fil-paċi ta' Kristu. Tibu numru 11. Lord.